Se nibqgħu bħala Partit Nazzjonalista nagħmlu il-pressjoni tagħna għax dak huwa dmirna. Però aħna rriżenji minkejja li huma bżonjużi iniktuna. Iniktuna għaliex pajjiżna xeraqlu aħjar. U triq il-qoddim evidentement ma tista' qatt tkun triq il-qoddim taħt gvern laburista. Ex-qar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt dialogu fi Żebbuċa u fejn tkellem dwar l-aħħar kriżi politika fil-kabinet ta' Roberta Bela. Chris Fern il-lejla mhux tal-irriżenja llum tal-isfiduċja lill-Prim Ministru u qallu jien ma nistax nibqgħu. Bernard Grech fakkar kif minħoloq il-problema qatt ma jista' jsolvija u allura l-gvern qatt ma jista' jsolvi l-kriżi li daħħalna fiha. Min ħoloq il-problema ma jista' qatt ikun is-soluzzjoni. Kien quddiem dan il-fatt li Bernard Grech fakkar li hemm bżonn li l-poplu Malti Għawċi iwassal messaġġ ċar lil Roberta Bela. Nhar it-tnejn inti trid tkun hemm. Dan mhuwiex mument ta' partit jew ta' ieħor. Dan huwa mument ta' Malti u ta' Maltija. Dan huwa mument ta' Malta u ta' Għawdex. Dan huwa mument tana il-kol tana illi nħobbu lil Malta u li aħna favur Malta dejjem. Dan huwa l-moment illi l-pajjiżna insalvawh, li nifduh, li neħilsuh minn idejn il-ħakma ta' dawk illi ħasbu li pajjiżna huwa tagħhom biss. Matul din l-attività l-kandidat tal-Parlament Ewropew David Aġus qal li l-membri kollha tal-Partit Nazzjonalista qed jaħdmu flimkien bħala tim wieħed sabiex il-poplu Malti Għawċi kollu jerġa' jibda jgħix ħajja aħjar f'pajjiżna stess. Dan quddiem sitwazzjoni inkwetanti li l-Gvern ta' Bela tafana fiha. Fid-diskors tiegħu x-Shadow Minister għall-Għawdex Alex Borg qal li pajjiżna verament jeħtieġ alternattiva fil-governanza u din jista' joffri għall-Partit Nazzjonalista. U qal li l-poplu Malti Għawċi jrid garanzija li jsib is-servizzi li jistħoqlu u soluzzjonijiet għall kriżi li pajjiżna spiċċa fiha taħt dan il-gvern.